Il-Prim Ministru Robert Abela żar ix-xogħlijiet li għaddejjin fiċ-Ċentru Nazzjonali tal-Futbol f'Taqali fi proġett ta' importanza f'dik l-infrastruttura sportiva u parti essenzjali mill-istrateġija tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA. Dr. Abela kien akkumpanjat minn delegazzjoni tal-istess MFA immexxija l-President Bjorn Vassallo li flimkien mal-periti responsabbli minn dan il-proġett taw spjegazzjoni dettaljata tal-istadju preżenti kif ukoll tal-pjani futuri. Iċ-ċentru għandu lan li jkun il-qalba tal-futbol lokali b'konformità mal-aqwa standards Ewropej. Il-proġett qed jiġi finanzjat b'għajnuna mill-Bank tal-Iżvilupp Malti waqt li l-Fond għall-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali l-NDSF qed jidħol garanti. F'din iż-żjara l-Prim Ministru kellu wkoll l-opportunità li jiltaqa' mal-plejers tat-tim nazzjonali tan-nisa fit-taħriġ tagħhom. Dan it-tim jinsab fi stadju storiku kif brebħa kontra Ċipru fl-aħħar ta' dan ix-xahar jista' l-ewwel darba jikseb il-promozzjoni għal Grupp B tan-Nations League f'pass ieħor il quddiem għall-isport lokali u għall-ugwaljanza bejn is-sessi. Il-Prim Ministru faħħar l-impenn tat-tfajliet u qal li jibqgħu l-ispirazzjoni għal ħafna oħrajn. Dr. Abela temm jgħid li din mhux biss kisba sportiva imma suċċess nazzjonali li juri l-viżjoni tal-Gvern li jkompli jinvesti f'faċilitajiet u opportunitajiet għal kulħadd. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Isports Clifton Grima u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri.